מזמור לדוד, השם רואי לא אחסר, בינות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינהלני. נפשי ישבר, אוי נפשי ישבר, אוי ינחני במעגלי צדק למען שמו. גם כי אלך בגיא צלמוות, לא יירא רע, כי אתה עמדי. שבטך ומשענתך המה ינחמוני. לפני שולחן נגד צורריי, וישנת בשמן ראשי כוסי רוויה. אך טוב בחסד ירדפוני כל ימי חיי, ושבתי בבית השם לאורך ימים. מזמור לדוד, השם רואי לא אחסר, בינות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינהלני. נפשי ישבר, אוי נפשי ישבר, אוי ינחני במעגלי צדק למען שמו.
ימי חיי ושבתי בבית השם לאורך ימים. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Nitolbu. Missier Qaddis inroddu lek ħajr li inti battilna lill-ibnek Ġesu li huwa ir-raj is-sabiħ tagħna. Missier Qaddis inti taf li aħna fil-ħajja nażlu lil diversi nies biex imexxuna. Dawn l-għażliet jistgħu jkunu konxi jew inkonxi. Nafu jew ma nafux. Nitolbuk il-lejla biex tgħinna neħilsu mill-ħallelin u l-briganti li ħafna drabi nħalluhom jidħlu fl-għalqa tagħna u nindunaw biss wara. Biex inħallu lill-ibnek il-għażiż Ġesu, ir-raj it-tajjeb, ir-raj is-sabiħ tagħna, joħroġna miċ-ċint, joħroġna mill-qfejl, mill-jasar tagħna. U jħodna f'merat kollhom ħdura, ħdejn l-ilma fejn nistrieħu. Għax huwa r-raj it-tajjeb tagħna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal: tassew ngħidilkom min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb imma jaqbeż ġewwa minn naħa oħra dak hu ħalliel u brigant, imma min jidħol mill-bieb hu r-raj tan-naċ. Min ikun mal-bieb lilu jiftaħ. In-naċ minn leħnu jisimgħu u hu isejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda b'isimhom u joħroġhom barra. U meta joħroġ in-naċ tiegħu huwa jmur qudiemhom u n-naċ jimxu warajh għax jisimgħu leħnu. Imma wara wieħed barrani ma jimxux, anzi jaħarbu minnu għax leħen barrani ma jafuhx. Din il-parabola qalilhom Ġesu, iżda huma ma femux x'rid jgħidilhom biha. Għalhekk Ġesu reġa' qalilhom: tassew ngħidilkom li l-bieb tan-naċ huwa jien. Daw kollha li ġew sa issa qabli huma ħallelin u briganti. Iżda n-naċ lilhom ma semgħuhomx. Jien hu l-bieb. Jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi isalva u jidħol u joħroġ u jsib fejn jira. Il-ħalliel ma jidħolx jekk mhux biex jisraq u joqtol u jeqret. Jien ġejt biex ikolkom il-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-lejla tajba lil kulħadd. Illum il-mulej qiegħed jagħtina din il-kelma illi trid tkun il-merat illi fihom naqtaw il-ġuħulaġġ tagħna. Mhux biss illum aħna nisimgħu imma matul il-ħajja tagħna. Hekk nixtieq li qabel ma nibdew din il-lezzjoni divina bħas-soltu nippruvaw naraw anki jekk mill-bogħod fejn iridu naslu. Biex imbagħad tkun iktar faċli nimxu triq flimkien. Hekk x'inhu l-iskop preċiż ta' dan il-Vanġelu Ġesu x'jixtieq jgħidilna lil kull wieħed u lil kull waħda minna.
Mod sempliċi ħafna Ġesu jixtieq jgħidilna affarijiet però li huma essenzjali għal ħajja tagħna. L-ewwel qabel kollox Ġesu jixtieq jgħidilna li jista' jkun li l-ħajja tagħna hija mmexxija minn ħallelin obbliganti. U nistgħu nkunu nafu jew ikollna idea, ikollna ħiel, jew forsi nistgħu ma nkunux nafu. Il-ħajja tagħna tista' tkun immexxija minn ħallelin obbliganti. U Ġesu jixtieq li ma nibqgħux maqfulejn, ma nibqgħux il-siera magħluqin skjavi ta' dawn il-ħallelin u l-briganti. Imma jixtieq joħroġna fil-wisa, fi kliem ieħor, jixtieq jagħtina dak li hu verament tagħna. X'inhu dak li hu verament tal-bniedem? X'inhu dak li hu speċifikament tal-bniedem? Il-libertà. Il-libertà. L-annimali u xek m'għandhomx il-libertà. Il-bqija tal-ħolqien tal-ħlejjaq m'għandux il-libertà, imma intu jien għandna l-libertà. U Ġesu din il-libertà mhux biss irid iħarisilna, mhux biss jixtieq jieħu ħsiebha, imma din il-libertà jixtieq ikabbarħilna. Dan hu l-iskop tal-kelma tal-lum, dan hu fejn irid iwassalna Ġesu illum. Ġesu jippretendi illum jippreżenta lilu nnifsu bħala ir-raj is-sabiħ, ir-raj it-tajjeb, illi wassalna għall-libertà vera. Fi kliem ieħor li wassalna għal kuntentizza vera, għal dak li jien u int nixtiequ tassew. Għax il-bniedem liberu, il-bniedem li meta jieħu nnifs iħoss li m'hemm xejn itelfu, il-bniedem li jħoss li jista' jiddeċiedi u jagħżel iħossu sejt tiegħu nnifsu padron tal-eżistenza tiegħu tal-istorja tiegħu huwa l-bniedem fil-paċi u l-bniedem tassew, il-bniedem matur. Allura hawnhekk jixtieq iwassalna l-Vanġelu tal-lum. Issa kif qed tindunaw fih biċċa xogħol il-Vanġelu tal-lum. Huwa impenjattiv, l-ispjegazzjoni tiegħu hija impenjattiva ħafna. Ekku forsi iktar minn drabi oħra billi m'għandniex qudiemna storja bħal pereżempju ma kellna nhar il-ħadd li għadda l-istorja tad-dixxipli ta' Emmaus jew l-istorja tal-passjoni ta' Ġesu jew tal-mara li dilket ir-riġlejn ta' Ġesu, imma għandna diskors u diskors li għalkemm huwa sempliċi imma huwa profond ħafna, jaqrana lil kull wieħed u lil kull waħda minna jaqrana fil-fond tal-qalb tagħna. Allura l-lezzjoni divina tal-lejla hija ftit impenjattiva. Nistedinkom biex nippruvaw nagħmlu l-attenzjoni tagħna, għax ma nixtieqx illi ikun mument illi sempliċement smajna xi ħaġa, imma nixtieq li tassew nifmu. Il-kelma Alla qiegħda hemm mhux sempliċement biex nisimgħuha, ma biex nifhmuha bl-intelligenza tagħna, bil-moħħ tagħna, naċċettawha nilqgħuha bil-qalb tagħna, proprju llum fuq dan se tkellimna kemm il-kelma Alla taqbel preċiż ma dak li aħna nixtiequ, ma dak li l-qalb tagħna jaċċana lih biex imbagħad titraduċi ruħha, tinkarna ruħha issir il-ħajja tagħna ta' kuljum. Ekku allura nibdew propju billi nippruvaw nispjegaw ftit, naraw ftit flimkien li min huma l-elementi li jiffurmaw dan id-diskors ta' Ġesu fil-bidunet ta' din il-lezzjon. Mela l-ewwel qabel kollox Ġesu jgħid mela qegħdin fil-bidu tal-kapitlu 10 tal-Vanġelu ta' San Ġwan, dak il-kapitlu li jiġi dritt wara il-fejqan tal-għama mit-twelid, kapitlu 9, lezzjoni divina li għamilna f'wieħed mill-ħdud tar-Randan, fir-rabaħat tar-Randan jekk tiftakru. U dritt wara Ġesu qiegħed jitkellem propju fit-tempju, qiegħed fl-inħawi tat-tempju ta' Ġerusalemm, u qiegħed jitkellem mal-Fariżej u mal-kapijiet reliġjużi. U Ġesu jgħidilhom propju jibda b'dan il-kliem: tassew ngħidilkom min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bieb imma jaqbeż ġewwa minn naħa oħra dak hu ħalliel u brigant, imma min jidħol mill-bieb u r-raj tan-naċ. Ejja nippruvaw nifhmu ftit x'irid jgħidilna Ġesu. L-ewwel qabel kollox għandna l-introduzzjoni tal-frażi ta' Ġesu li hija qawwija ħafna. Amen, amen lego, tassew ngħidilkom.
Ħafna drabi nsibu fl-iskrittura amen lego u jgħidha il-profeta biex jitkellem fisem Alla. Qiegħed ngħidilkom x'qalli ngħidilkom Alla. Imma fil-każ ta' Ġesu, mod speċjali fil-Vanġelu ta' San Ġwan, insibu din id-differenza li hija fundamentali, essenzjali għalina. Amen, amen lego, jirrepetija darbtejn Ġesu. Fis-sewwa ngħidilkom. Jiġifieri dak li qed ngħidilkom għandu l-awtorità li ġejja minni. Bħalli kieku qiegħed jgħidulkom Alla. Għandu l-awtorità illi tinsab fil-persuna tiegħi. Mu qiegħed nirreferi jew nikkwota lil ħadd. Qiegħed ngħidilkom jien. U x'inhu jgħidilna Ġesu? Mela sintendi għandna din l-introduzzjoni jekk importanti illi mbagħad nerġgħu nisimgħuha iktar tard fil-Vanġelu, jgħidilna Ġesu iktar tard, tassew ngħidilkom li l-bieb huwa jien jgħidilna iktar tard fil-Vanġelu. La għandna din il-frażi, din l-introduzzjoni jekk qawwija, Ġesu propju jagħmel riferiment għall-awtorità tiegħu, għall-awtorità tal-kelma tiegħu, tassew ngħidilkom mela dak li ġej huwa importanti. Dak li ġej huwa utli għalina, għall-bnedmin. U x'ġej, min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ. Mela, jien nippruvaw l-ewwel qabel kollox, nindunaw min huma n-naċ. In-naċ tal-merħla huma l-bnedmin. Mhux f'sens dispreġjattiv. Jiġifieri Ġesu ma jridx jgħajjarna li aħna nikkupjaw il-xulxejn jew nagħmlu bħalma jagħmlu l-oħrajn għax aħna naċ. Mhux hekk qiegħed jgħidilna Ġesu. Imma qiegħed jgħidilna xi ħaġa iktar importanti. Ġesu qiegħed jagħmel riferiment għal kemm il-darba fl-Antik Testament Alla l-Missier permezz tal-profeti xebbaħ lilu nnifsu bħala ir-raj illi jira l-merħla tiegħu bil-għaqal u bil-kura kollha. Għandna il-kapitlu 34 tal-profeta Eżekjel li huwa sabiħ ħafna. Li fih il-profeta Eżekjel Alla permezz ta' dan il-profeta imma jirrabja, jieħodha ma' min mal-kapijiet tal-Lut. Jgħidilhom intom rajja li minflok taqdu, minflok isservu, minflok tieħdu ħsieb in-naċ tagħkom, intom rajja li tisolħu, rajja li tieħdu, rajja li ħsiebkom biex tgħixu minn fuq dar in-naċ tagħkom. U dan huwa riskju kbir. Riskju kbir li ma jgħaddux minnu biss il-Lot tal-Antik Testament, imma ngħaddu minnu jien u int ukoll. Nistgħu inħallu rajja jew nażlu rajja li mingħajr ma nindunaw minflok li jagħtuna l-ħajja kif jgħid iktar tard Ġesu fil-Vanġelu ikunu rajja li jeħdulna, li jisirquna, li jieħdu dak li jutana. U allura n-naċ huma l-bnedmin. Aħna nistgħu nqisu ruħna bħala n-naċ tal-merħla ta' Alla. Hawnhekk Ġesu jsemmi wkoll il-maqjel. Min ma jidħolx fil-maqjel mill-bieb, hawnhekk għandna traduzzjoni li mhix preċiża. Il-kelma maqjel ma nsibuha qatt fil-Ġdid Testament, fil-Vanġelu, qatt ma nsibuha. Għaliex għax fl-idija tar-rajja tal-art ta' Iżrael, il-maqjel kienet xi ħaġa rari ħafna. Għaliex kienet rari ħafna? Għax ħafna drabi il-merat, il-merħliet kienu jkunu fil-merat. Il-merħliet kienu jkunu barra. Imbagħad jinġabru xi ftit lawnu lem forsi f'xi għerien, imma jinġabru biss għal mument tal-mistrieħ tal-lejl. Il-bqija kienu jkunu barra, l-idea ta' maqjel ma teżistejx. Imma hawnhekk minflok għandna, forsi biex niftehmu aħjar, għandna l-idea ta' konfini, l-idea ta' ċint. U Ġesu għal xiex kien qiegħed jirreferi, l-idea ta' fens. Ġesu kien qiegħed jirreferi għal fens għaċ-ċint, fil-fatt juża kelma preċiża bil-Grek, il-kelma awle, kien qiegħed jirreferi Ġesu għaċ-ċint li kien jimmarka l-art qaddisa tat-tempju. Miċ-ċint il-ġewwa, minn dak iċ-ċint il-ġewwa, inti qiegħed f'art qaddisa, inti tħalt fis-santwarju, tħalt fit-tempju ta' Ġerusalemm, tħalt f'post qaddis. U allura Ġesu aktar milli qiegħed jitkellem minn maqjel, imma qiegħed jitkellem minn ċint, minn konfini. U għalfejn qiegħed jitkellem b'dan il-mod Ġesu? Ġesu qiegħed jieħodha
bħalma għamel il-profeta Eżekkiel ħafna snin qabel, qiegħed jieħodha mal-kapijiet tal-Lut. Għaliex? Għax dawn kienu idaħħlu lin-nies fit-Tempju ta' Ġerusalemm, fil-konfini tat-Tempju miċ-ċent il-ġewwa, mhux tant biex jagħtuhom il-ħajja, mhux tant biex jaqduhom, imma biex jagħmluhom bħalma kienu jagħmlu lin-naċ ta' veru biex jissagrifikawhom, biex jisolħuhom, biex jieħdu minn għandhom. Jieħdu minn għandhom il-flus, jieħdu minn għandhom l-unuri, jieħdu minn għandhom il-popolarità, jieħdu minn għandhom dak kollu li setgħu, dak kollu li jistgħu. U allura Ġesu meta qiegħed jitkellem, meta qed jgħidilhom tassew ngħidilkom min ma jidħolx fil-maqjel jew f'dan iċ-ċien tan-naċ mill-bieb imma jaqbeż ġewwa minn x'imkien ieħor, qiegħed jirreferi proprju għal dawn il-kapijiet tal-Lut. U qed jgħajjarhom ħallelin u briganti għaliex. Għax dawn idaħħlu jaqbdu fin-nassa in-naċ, jaqbduhom fin-nassa tagħhom fix-xibka tagħhom, jagħmluhom parti mill-komunità Ġudajka biex imbagħad ikunu jistgħu jieħdu minn għandhom dak kollu li kellhom bżonn, dak kollu li jridu. Biex imbagħad prattikament jgħixu dawn il-kapijiet minn fuq daru. U allura Ġesu qiegħed jgħid min ma jidħolx mill-bieb. Għaliex? X'jiġifieri l-bieb? Kif tidħol mill-bieb? Għaliex dawn il-kapijiet ma kinux jidħlu mill-bieb, imma kienu jidħlu minn x'imkien ieħor. Ħalli niftehmu, il-bieb huwa il-bieb li permezz tiegħu jien taħna l-koll nidħlu u nsiru parti minn xi ħaġa jew niddeċiedu li nagħmlu xi ħaġa, il-bieb huwa il-libertà tagħna. X'jiġifieri l-libertà? Il-ħaġa trid tkun taf x'inhi, tifhimha sew u tkun trida u tkun tixtieqha dik il-libertà. Ikollok il-kapaċità li tgħid iwa jew le għal dak li tagħmel fil-ħajja. Anki fejn tidħol il-fidi, anki fejn tidħol il-fidi f'Ġesu fil-fatt, jekk aħna nirriflettu ftit, Ġesu qatt ma jikkostrinġi lil ħadd biex jimxi warajh. Qatt. Kemm ħaġa sabiħa dejnek. Ir-rispett kbir li Alla għandu lejn dan il-bieb tal-qalb tagħna, il-bieb tal-persuna tagħna li huwa il-libertà. Imma kemm jiġri illi nies oħrajn ħallerin u briganti jidħlu, jiksru, jaqsmu, jinvadu il-konfini tagħna, jidħlu miċ-ċent il-ġewwa tagħna mingħajr ma nagħtuhom il-permess tal-libertà tagħna. U ħanġibu xi eżempji sempliċi. Ipprova rrifletti ftit, ipprova aħseb ftit. Jekk, pereżempju, inti taf li l-persuna illi forsi inti ħabib tagħha jew ħabiba tiegħek, imma qed tiżbalja din il-persuna. Mhix tagħmel l-affarijiet kif għandha tagħmilhom. U inti min-naħa l-oħra ma tistax tkellimha lil din il-persuna, ma tistax tgħidil isma', imma kieku jien nagħmilhom differenti, imma jien naħseb li qed tiżbalja, imma jien naħseb li l-qudiem jien sedbati. Għax nibża li din il-persuna ma tibqax ħabiba miegħi, allura dan ifisser li dik il-persuna daħlet miċ-ċint il-ġewwa tal-persuna tiegħi mhux mill-libertà, mhux mill-bieb. Jien m'iniex liberu ma' din il-persuna. Jien m'għandix libertà li ngħid kif naħsibha, li ngħid dak li nixtieq, għax nibża ikkundizzjonat mill-biża illi dejn tħallini ma tibqax ħabiba tiegħi, ma tibqax tkellimni. Eżempju ieħor sempliċi. Qiegħed f'biċċa business jien ma' xi ħadd u naf illi qed issir biċċa korruzzjoni. U naf u kważi nixtieq ngħid xi ħaġa, imma billi jekk nitkellem x'se jiġrili jien. Se nitlef il-flows jien u forsi se nikxef lil xi ħadd, allura x'jiġrili? Jiena nispiċċa skjaf, nispiċċa nħalli lil xi ħadd ieħor jaqbeż miċ-ċint il-ġewwa tal-persuna tiegħi mhux mill-bieb tal-libertà, imma minn x'imkien ieħor, imma minn naħa oħra.
Araw kemm hu attwali dan id-diskors ta' Ġesu. Kemm jagħmel sens, kemm hu importanti. U allura l-mistoqsija tagħna llejla għandha tkun li min huma dawk l-esperjenzi, dawk il-ġrajiet f'ħajti. Forsi bħalissa li għaddej minnhom jien bħalissa fejn qiegħed inħossni m'iniex liberu. Fejn qiegħed inħossni l-sejr skjaf ta' xi ħadd, forsi xi drabi anki skjaf tiegħi nnifsi stess. Ħanġibilkom eżempju ta' kif inkun skjaf tiegħi nnifsi stess. Brigant ħalli ieħor li jista' jiġi biex jieħodli fil-ħajja u mhux biex jagħtini biex jisraqni, pereżempju, huwa meta jien insejr il-sejr pereżempju tas-senswalità tiegħi. Tas-sesswalità tiegħi tikkmandani u tmexxini. U ngħid f'qalbi imma ma rridx iktar, u ngħid f'qalbi imma rrid inkun f'saħħti, rrid inkun sod, rrid niddeċiedi. Interessanti, għax inħalli lil dan il-ħallielu brigant jidħol mhux mill-bieb tal-libertà, imma jaqbes iċ-ċint, jaqbes il-ħajt minn fejn hu dgħajjef. Aħna jkollna diversi postijiet fiċ-ċint tal-persuna tagħna, għax kull wieħed u kull waħda minna għandu ċint li jdawwar il-persuna tiegħu, għandu santwarju fil-qalb tiegħu u x'hekk għandu l-intimità tiegħu, il-persuna tiegħu. Ħafna drabi aħna jkollna f'dan iċ-ċint diversi toqob jew diversi partijiet minn dan il-ħajt li jkunu fraġli, li jkunu weak. U allura bħalma tista' tkun dejn pereżempju, u x'hekk, tista' tkun addiction għal xi ħaġa. U nħalli lil dan il-ħallilu brigant li naf li qiegħed jisraqni, naf li qiegħed jieħodni l-paċi tal-qalb. Inħallih jaqbes mhux mill-bieb, mhux mill-libertà, imma minn x'imkien ieħor. Kemm tiġrilna dejn fil-ħajja tagħna. Kemm huwa attwali dan il-Vanġelu, kemm hu ta' veru. U allura Ġesu jippreżenta lilu nnifsu bħala l-bieb, bħala l-bieb. Imma jsemmi personaġġ ieħor li qiegħed fina, illi tajjeb li nitkellmu ftit dwaru, minnu dan il-personaġġ ieħor. Dak li jkun mal-bieb. Min ikun mal-bieb. Kull wieħed u kull waħda minna fil-qalb tiegħu għandu lil xi ħadd illi jieħodlu ħsieb il-libertà tiegħu. Hemm dak l-element li aħna ngħidulu il-kuxjenza, dak ix-xi ħadd, dak ir-raġunament tiegħek illi jgħidtiwa dejn tidħol fil-libertà tiegħi, tista' tidħol ġewwa fil-persuna tiegħi. Jew din le, aħjar ma tidħolx. U Ġesu qiegħed jgħidilna li min ikun mal-bieb din il-kuxjenza li hemm ġo fina, il-leħen tar-raj it-tajjeb, il-leħen tar-raj is-sabiħ, dak li verament irid il-ġejt tan-naċ tiegħu, il-ġid tagħna, dik il-kuxjenza, dak il-leħen tarfu. Min ikun mal-bieb lilu jiftaħ lil dak ir-raj it-tajjeb, lil dak ir-raj is-sabiħ. Għax qiegħed ngħidlu raj tajjeb jew raj sabiħ, għax il-kelma li għandna bil-Griek ħopoimen, ir-raj ħokalos, it-tajjeb jew aħjar is-sabiħ, traduzzjoni litterali ta' ħokalos hija huwa proprju sabiħ. Il-kelma kalos, pereżempju għandna l-kelma kaligrafija, grafija kitba, kaligrafija kitba sabiħa, tikteb sabiħ. Kalos tfisser sabiħ. U meta ngħidu sabiħ ma rridx nitkellmu biss minn estetika, jiġifieri kif jidher minn barra. Le. Pereżempju aħna ġieli ngħidu kemm hu sabiħ li qegħdin hawn, kemm inħossuna sew li qegħdin hawn. Minn l-kelma sabiħ tfisser wisq iktar minn dak li jidher minn barra, mill-estetika. Il-kelma sabiħ tfisser hija sintesi ta' dak li hu tajjeb, ta' dak li hu veru, ta' dak li lilek bħala persuna, meta inti sempliċi u limpidu jiġbdek. Dak huwa is-sabiħ. U allura dan ir-raj is-sabiħ, meta jitkellem, meta dak li jkun mal-bieb jisma' leħnu, jiftaħlu l-bieb, jiftaħ il-libertà. Il-libertà tagħna. Il-bieb li f'dan is-sens tal-libertà mhux tant il-bieb li njam, li jagħlaq jew li jodboq, mhux tant ix-xadba
li tifred ġewwa minn barra. Imma l-bieb, meta ngħidu l-bieb, f'dan il-Vanġelu qed ngħidu il-fetħa minn fejn wieħed jista' joħroġ u minn fejn wieħed jista' jidħol, jew iktar u iktar minn fejn wieħed jista' joħroġ issa naraw il-qudiem. Għax Ġesu ġie proprju biex joħroġna minn dan iċ-ċent illi ħafna drabi aħna ninqaflu fih, ninħalqu fih. Minħabba dawn il-briganti u minħabba dawn il-ħallelejn li aħna nħallu jinfdu il-ħitan tagħna u jżommuna hemm il-sira u skjavi għax jaqblilhom, għax għandhom bżonna. Il-Papa Franġisku jgħid għax iridu jiklu mill-laħam tagħna, iridu jisħnu bis-suf tagħna, iridu jitmantnew jaqtaw l-aċ tagħhom bil-ħalib tagħna, iridu jiffanfru bil-kwantità tagħna. Interessanti għax il-Papa Franġisku kien qiegħed jitkellem meta qal dan id-diskors, kien qiegħed jitkellem mas-saċerdoti magħna s-saċerdoti. Li nistgħu naqgħu f'dan ir-riskju hekk ikrah. Illi aħna flok li naqdu lin-naċ, flok li nagħtu l-ħajja tagħna għan-naċ imma ngħixu minn fuq darhom, ngħixu minn fuq darhom. U allura dan ir-raj tagħna li hu Ġesu, dan ir-raj tajjeb li minn hawn ftit ieħor se jsejjaħ lilu nnifsu wkoll il-bieb, il-libertà ta' veru, Ġesu għall-libertà ta' veru. Il-bieb, dan ir-raj tajjeb tagħna lilna jrid joħroġna minn dan il-maqjel, irid joħroġna minn dan ir-reċjent, irid joħroġna minn dawn il-konfini li jorbtuna u żommuna il-sira, iżommuna skjavi. Min għandu l-età tiegħi żgur li jiftakar mhux hekk, ħafna minn missrijietna jien niftakar aħna stess konna nrabbu n-naċ, kien ikollna n-naċ. U naħseb li min għandu idea hekk ta' naċ fl-imqajjel, naħseb li jista' jifhem aħjar dan il-Vanġelu. Għaliex? Il-mistoqsija li ġiet frasi jekk illum waqt li kont qed naħseb ftejt hija din, għalfejn aħna nżommu n-naċ, jew konna nżommu n-naċ, jew illum min għadu jżommu għalfejn iżommu min-naċ. Żgur li mhux għan-naċ. Żgur li mhux għan-naċ. Imma n-naċ iservu għalina, lilna. Waqt li Ġesu qiegħed jippreżenta lilu nnifsu bħala dak li joħroġ in-naċ il-barra mill-maqjel. Joħroġhom fil-mera. U għandna kliem qawwi hawnhekk li juża Ġesu fil-Vanġelu. In-naċ minn leħnu jisimgħu, jarfuh lil dan il-leħen ta' Ġesu. Ngħidu l-verità. Ma nfusna mingħajr ma jismana ħadd. Meta jintaqra silta mill-Vanġelu u tifhimha sew imma taqra u tifhimha sew. F'qalbek ma tgħidx iwa, Ġesu għandu raġun. Iwa. Tarfu l-leħen ta' Ġesu. Tinduna li dak Ġesu u mhux ħallielu brigant li jrid xi ħaġa minn għandek. Tinduna li dan hu raj li ġie biex lilek jagħmlek aħjar, biex lilek isebħek, jagħmlek isbaħ, biex jagħtik il-libertà, biex joħorġok il-barra. Il-kelma li juża tanti qawwija, jgħidilhom waħda bisimhom lilna jafna bisimna maħniex massa. In-naċ għal min ikunu ċappa massa, għal min irid jiddandan bihom, għandi ħafna. Għal min iħobbhom in-naċ jafhom bisimhom. Wieħed, waħda. U xi ġifieri jafhom bisimhom? Jaf l-istorja tagħhom. U xi ġifieri jafhom bisimhom? Jagħtihom identità. Meta tiltaqa' mar-raj bħal dan, meta tiltaqa' ma' Ġesu, inti nduna li int differenti minn ħuk, minn oħt int tiġi konxju minn dak li int, mid-dinjità tiegħek, mill-identità tiegħek bħala persuna. Kemm sabiħa. Il-leħen ta' Ġesu, il-kelma ta' Ġesu li tagħtik personalità, li tagħtik identità, li toħorġok, illi tgħinek tikber, tgħinek timmatura u mhux tafġek u mhux tkissrek. U joħroġhom il-barra. Il-kelmi qawwija. Għaliex għax il-kelma li għandna jibbuttawhom il-barra, kważi isu tinħasad ftejt, fil-kuntest ta' dan id-diskors ta' Ġesu li huwa raj tajjeb, raj li jħobb, jibbuttawhom il-barra, isu hemm ftit tal-vjolenza. Għaliex? Għax Ġesu ma jistax jissapporti li jara bniedem xi ħadd minna l-sejr skjaf ta' xi ħadd ieħor. Jew saħansitra kultant skjavi tagħna nfusna. Ma jiflaħiex din Ġesu. Ma jiflaħiex. Jekk jien skjaf fejn naf jien, pereżempju skjaf tal-protagonizmu tiegħi.
Ġesu din ma jiflaħiex. Għax insir skjaf, jaffiġni, jieħodli ħafna enerġija, jekk issirni. Jekk jinskjaf pereżempju tal-insikurezza tiegħi, rrid li jkolli ħafna flus għax inkella dejjem nibża li mhux se jkolli biżżejjed. Ejdu li jent kif jien insir verament il-sejr, insir tapejt ta' dan il-ħalliel u l-brigant li qiegħed fija. Jekk jien pereżempju skjaf tal-biża', pereżempju bħalissa, f'din is-sitwazzjoni, jekk jien skjaf tal-biża' inħalli lil dan il-ħalliel u brigant jaħkim li ħajti u jaqfilni. Ippruvaw riflettu ftejt, dawn il-weaknesses li jkollna fiċ-ċien tagħna u nħalluh jidħol minn barra l-ġewwa u jkissirna. U Ġesu li jrid joħroġni barra. Għalhekk ma jiflaħiex din Ġesu li jien inkun skjaf ta' xi ħadd jew ta' xi ħaġa. Jippuxjani l-barra, jibbuttani l-barra. Il-kelma li hemm hija qawwija ħafna. Imma fuq kollox l-eseġeti dawk li studjaw jgħidulna li hija traduzzjoni ta' kelma importanti ħafna fl-Antik Testament. Il-kelma joħroġhom barra tfakkarna hija traduzzjoni tal-kelma ludija jassa. Aħna nistgħu nifhmuha. Għandna grazzja kbira aħna ta' li ħafna mill-kliem li jgħidu l-lot jixbaħ l-kliem tagħna. Il-kelma jassa, aħna ngħidu l-kelma jasa. Wesa. Xi ġifieri jassa? Joħroġhom fil-wesa, joħroġhom il-barra. U din il-kelma jassa jużaha l-ktib tal-Esodu biex jgħidilna kif Alla jassa joħroġ il-barra lill-poplu mill-jasar. Il-jasar huwa l-eluq, il-jassa huwa joħroġ il-barra. U allura verament il-mulej Ġesu llejla jixtieq li jkun ir-raj is-sabiħ, ir-raj it-tajjeb tagħna. Jixtieq li jkun il-bieb, il-libertà vera illi joħroġna jippuxjana l-barra. Jatina l-libertà ta' veru, kultant. Però jiġrilna illi nagħmlu bħal Lot. Il-Lot darba li Ġesu qalulu meta qalilhom intom tistgħu tkunu iktar liberi, qalulu minn aħna l-sira ta' xi ħadd. Kultant tant nidraw aħna, tant nidraw nilaqgħu pereżempju n-nies. Biex niksbu ftit attenzjoni minn għandhom, jew tant nidraw pereżempju nkunu skjavi pereżempju tal-bżonn li naħdmu kontinwament mingħajr ma nieqfu. Illi ngħidu jiena ta' xi l-sejjer, ta' xi laqqas inkun naf, laqqas tibqa' konxju ta' dan il-jasar li jkolli. Ma nibqax aware illi verament jien inkun il-sejr ma jkollix il-libertà. U allura Ġesu, u din hi l-biċċa xogħol il-kbira li tagħmel il-kelma ta' Ġesu, il-leħen ta' Ġesu li jsejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda. Din hi xi ħaġa kbira li tkabbarna, li tiftaħna, li toħroġna l-barra minna nfusna kontinwament ma ħadd minna li huwa kollox liberu. U għalhekk għandna bżonn ta' din il-kelma ta' Ġesu illi kontinwament tibbuttana l-barra, toħroġna l-barra. U meta joħroġhom lil dawn in-naċ u għax jagħmel imur qudiemhom u n-naċ jimxu warajh. Ħafna drabi ir-raj jew ikun f'nofs in-naċ jew ikun wara n-naċ. Quddiem jew ikun hemm il-klieb, jew inkella n-naċ minnhom infushom ikun jafu b'wieħed u ieħor liema direzzjoni għandhom jieħdu. U jekk waħda tmur lejn naħa kulħadd imur lejn l-istess naħa. Ġesu le. Ġesu jimxi fuq quddiem. Jimxi fuq quddiem. Għaliex jimxi fuq quddiem? Biex jagħti direzzjoni. Għaliex jimxi fuq quddiem? Biex jekk xi ħadd minn dawk ta' warah ma rridx jimxi warah, mhix problema. Ma jibbotta lil ħadd. Kemm sabiħa l-fidi tagħna. U kemm nisbaljaw aħna fil-Knisja meta ninterpretaw ħażejn dan il-Vanġelu. Meta nirrikattaw lin-nies, meta nwerru lin-nies, meta nikkundizzjonaw lin-nies. Kollha kemm huma kwalitajiet u xek mhux tal-qadi tas-servizz imma tal-awtorità tal-poter biex inżomm il-poter. Le mhux hekk Ġesu. Mhux hekk Ġesu. Ġesu mhux se jgerger ma' ħadd quddiem jekk trid timxi warah, jekk trid. Imma min naħa l-oħra jien ma nistgħux ma nimxux warah. Għaliex? Għax jien il-leħen tiegħu narfu dak li qiegħed fil-bib, il-kuxjenza tiegħi, l-interjorità tiegħi li huwa dak u wara dak tittimxi. M'hemmx ieħor. Dik is-sentenza sabiħa tal-Vanġelu ta' din il-ġimgħa. Ant min immorru mulej, ant min immorru. Int għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem.
kemm sabiħa dik il-frażi li jgħidu l-apostoli l-Ġesu. Frażi sinċira ħirġa mill-qalb. Ejwa, int il-libertà, int il-verità. Meta nisma' l-kelma tiegħek kien inħoss xi ħaġa ġo fjew tgħidli, ejwa ta' hekk. Nieħu nifs ġdejt. U mhux dejjem l-istess kantalini, dejjem l-istess rejt, dejjem l-istess dgergejr, dejjem l-istess aħbarijiet negattivi, dejjem l-istess tpaċ page fuq dak u fuq l-ieħor. Le, din hija xi ħaġa ġdida. Tagħtik il-libertà, tagħtik il-ħelsien. U allura wara wieħed barrani ma timxejx jekk inti tara fil-leħen tar-raj is-sabiħ, tar-raj it-tajjeb. Għax leħen barrani ma nafuhx. U jkompli Ġesu, tassew ngħidilkom li l-bieb tan-na ċuwajjien. Il-Lut ma femuħx x'rid jgħid. Ma femuħx li kien qiegħed jgħid għalihom. Ġesu ta' bniedem verament għaqli u intelligenti li kien qiegħed jipprova jsalva lill-poplu, lill-Lut minn dawn il-kapijiet li ma kinux ħallelin u briganti. X'inhi d-differenza bejn ħallil u brigant? Il-ħallilu dak li joħodlok xi ħaġa. Il-brigant mhux biss joħodlok xi ħaġa imma jagħmel violenza fuqek. Għandna dawn iż-żewġ termini bil-Grieg, il-kleptes u leptes. Il-ħallil huwa dak li joħodlok dak li jutijek. Il-brigant u dak li jagħmel violenza fuqek. U Ġesu m'għandux minn dawn. Ġesu law ħallil laqas brigant għax iħallini nagħmel ir-rejt. Tant iħallini nagħmel ir-rejt li ma jimponix lilu nnifsu. L-imħabba ma timponix ruħha. Iħobbni imma ma jagħmilx bħalma nagħmel jien jew bħalma nagħmlu aħna. Ma jrissa la nħobbok titħobbni lura ta'. U jekk ma tħobbniex lura nieħu għalija ta' le Ġesu mhux hekk. Għalhekk huwa r-raj is-sabiħ, mhux talli hekk talli jien nagħtik ħajti Ġesu. Ġesu jagħtina ħajtu dan hu s-sabiħ. Din jisbuħija ta' Ġesu. Dan hu r-raj it-tajjeb tagħna li jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. L-imħabba infinita tiegħu twaslu biex tikkonsmah, biex jispiċċa ikel u għadu ikel għal kull wieħed u kull waħda minna. Ir-raj is-sabiħ tagħna. U dan ir-raj is-sabiħ li jħallini fil-libertà. Jekk jien ma mmurx knisja, jekk jien ma nisbax qudies, jekk jien ma nemminx Balla, jekk jien mhu se jiġri xejn, Alla mhux se jikkastigani, assolutament. Dan hu r-raj it-tajjeb tagħna. Li se jiġri hu li jien nitlef okkażjoni li nkun bniedem tassew. Dan hu li jiġri. Li jien nitlef okkażjoni li nkun tassew persuna matura, maħbub minn Alla, f'relazzjoni tajba mal-oħrajn, li ngħix il-ħajja tiegħi f'realizzazzjoni sħiħa. Dan hu li se nitlef, dan hu li se jiġrili. Imma Alla li mhux se jikkostrinġini, mhux bil-fors. Xejn mu bil-fors. Jirrispetta l-libertà tiegħi. Alla li jirrispettani b'libertà assoluta. Verament hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Alla li iħobbni mingħajr ma jistenna xejn minn għandi lura. U għalhekk huwa raj sabiħ. U jekk aħna nirriflettu ftit, billi u xekk dak li jiftaħ il-bieb, jiġifieri l-kuxjenza tagħna, il-kol kemm aħna għandna kuxjenza u l-kol kemm aħna għandna kuxjenza li ftit jew hija intonata, u allura kapaċi taraf il-leħen ta' Ġesu. Aħna kollha kemm aħna nindunaw illi meta nagħtu ħajjitna għal xulxejn, meta nkunu solidali ma' xulxejn, meta nħobbu tassew il-xulxejn, dik hija iżbuħija, dik hija l-libertà. Dik hija l-libertà. Meta ma nfittxux ma' xulxejn, dik hija l-libertà. Aħna qegħdin f'sitwazzjoni u xekk li qegħdin nikkumbattu mal-COVID-19. Tajjeb. Kieku jkolli nistaqsikom jien ngħidilkom li min hi l-aqwa arma kontra l-COVID-19? Li min hi? X'tgħiduli? Antivirus għadna ma sibniex, mhux hekk vaccine għadna ma sibniex. Tgħiduli l-organizzazzjoni, il-ħsieb, ix-xjenza, dak kollu li hemm mhux hekk wara l-awtorità tas-sanità, mhux hekk wara l-awtorità medika, mhux hekk li qed tagħtina veru, mela le, imma mhix biżżejjed. Li min hi l-aqwa arma, l-ikbar arma kontra dan il-virus, li min hi? Tafu li min hi?
is-solidarjetà ta' bejnietna, ir-rispett lejn il-persuni, l-imħabba diżinteressata, li jien nkun attenta għal ħija, ma speċjali għal dak li hu l-iktar fraġli. Hekk jew le? Hekk jew le? Qed taraw kif dak li hu fil-bieb, jiġifieri l-kuxjenza tagħna, il-kuxjenza tiegħi tiegħek, il-leħen ta' Ġesu tisimgħu u tgħid iwa. Għandu raġun. Għandu raġun. Għandu raġun Ġesu. Għandu raġun. Huwa mod ta' kif ngħixu dan il-Vanġelu propju f'din is-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu fiha. M'hemmx Vanġelu li ma jitkellemx fuq ir-realtà li nkunu qegħdin ngħixu, m'hemm l-ebda wieħed. Il-problema hi fis-smieħ tagħna. Irridu nkunu kapaċi, jew aħjar irridu nagħtu l-ħin lill-Alla biex inħalluh ikellimna. Hekk min jaf kemm jaqbżulna affarijiet, hekk ngħid jien, min jaf kemm jaqbżulna messaġġi qawwijin, aħbarijiet tajba li rid jagħtina Ġesu fuq is-sitwazzjoni li nkun ngħix fil-ħajja għax inkun aljenat jew inkella xi jidhirli li jiena naf biżżejjed jew niddeċidi jien x'l-aħjar li nagħmel. U allura Ġesu jgħidilna jien hu l-bieb tan-naċ. Tassew ngħidilkom, jien hu l-bieb tan-naċ. Għaliex Ġesu huwa l-bieb tan-naċ? Għax Ġesu huwa l-libertà fiha nfisha. Ġesu huwa l-libertà. Tantu libertà Ġesu illi miet u qam. Qed taraw x'imkien Ġesu lil Ġesu qed taraw x'imkien bħalna tmissu tisimgħu ikelmek. Le, ma tarax. Għaliex dan kollu? Għax taħsbu? Biex intu jien nibqgħu liberi. Tant jirrispetta l-libertà tagħna. Biex jekk inti trid timxi warajh. Biex jekk inti trid taqbad id-direzzjoni, tisma' l-kelma tiegħu u tagħmel dak li tgħidlek. Jekk inti trid għax il-libertà li huwa Ġesu jirrispetta l-libertà li huwa jien tiegħek. Immaġinaw kieku u xekk kieku għandna lil Ġesu u xekk li kull filgħodu kif tqum taħbad wiċċek miegħu kif taqbes mis-sodda. Immaġinaw ħajtek kif tkun. Tgħidli kif sewwa kieku għax kull diffikultà li jkolli, imma kif tkun ħajtek? Fejn il-libertà tiegħek? Fejn se tmur il-libertà? Għax Alla jirrispetta l-libertà tiegħek? Għax hu liberu, għax hu libertà, għax hu l-bieb, dan hu l-bieb. Allura juża dawn il-modi sempliċi li lanqas jinħassu, ma jimponix ruħu, l-imħabba ma timponix ruħha. Ħobb lil xi ħadd bil-fors, għax bil-fors, biex tara kemm iddum tħobbu. Trid li xi ħadd iħobbok bil-fors, l-imħabba ma timponix ruħha, l-imħabba hija libera. U allura billi Ġesu lilna jħobbna b'mod liberu għall-aħħar. Liberu, mingħajr ma jistenna xejn lura minn għandna. Allura din il-libertà tiegħu, din l-imħabba libera tiegħu lilna tkabbarna u għandna bżonn aħna. Għandna bżonn ta' nies li jħobbuna b'mod liberu. Ta' nies li jħobbuna mingħajr kundizzjoni. Għandna bżonn. U allura nixtieq verament nispiċċa, hemm ħafna affarijiet oħra xtejt, però il-ħin huwa dak li hu. Nixtieq nispiċċa billi flimkien nitolbu s-Salm 23. Salm sabiħ. U ngħid kelma żgħira fuq u żgħira, hekk nikkummentaw ftejt. Salm 23 il-kol kemm aħna nafuh bl-amment u x'hekk. Il-Vanġelu jispiċċa billi jgħidilna li Ġesu mhux bħal ħallelin u l-briganti. Il-ħallil meta jidħol jisraq, joqtol u jeqret. Araw x'tagħmel pereżempju u x'jagħmel pereżempju l-kilba għax-xogħol għall-flus u x'jagħmlu dawk li jikkondizzjonawna. Jekk inti ħabib tiegħi tagħmel kif ngħid jien anki jekk ma jogħġbokx. Dawk li huma ħallelin u briganti li jidħlu mhux biss biex jeħdulna imma jidħlu fuq il-libertà tagħna bil-vjolenza. Ġesu mhux hekk. Ġesu huwa dak li jiġi biex jagħtina l-ħajja u l-ħajja bil-kotra. Kemm hu veru Ġesu, kemm hu veru Ġesu. Ħa nitolbu dan is-salm hekk flimkien u naraw is-sbuħija tiegħu. Hekk immaġinaw lill-awtur ta' dan is-salm hekk li qiegħed jikteb dawn il-frażijiet hekk sbieħ fid-deżert ta' Ġuda. Ftit isfel minn Ġerusalem, hekk jibda d-deżert ta' Ġuda. Kollu braċ kbar, oljiet kbar ta' ġebel, ta' żrar ta' ġebel, hekk intu għaddej nieżel mal-Ġordan mill-Galilija lejn Ġerusalem, hekk tarawhom fuq in-naħa tal-lemin tiegħek minn mar Iżrael. U dan ir-raj bħall-lum ħafna rajja, ħafna bedwini għadhom jgħixu b'dan il-mod anki f'Iżrael stess.
għadhom jgħixu taħt it-tinet, jgħixu barra bil-merħlit tagħhom, bin-naċ tagħhom. Dan ir-raj idur lejn Alla u jinfex f'din l-anja. Hekk li smajna wkoll fil-bidu bil-ludi, titkanta bil-ludi dan is-Salm 23 jitkanta propju bil-lingwa oriġinali. Il-mulej u ir-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Allura fil-kuntest ta' dak li jedna lejla verament xejn ma jonqosna. F'merat kollhom ħdura iqiegħdni il-mera fejn nikol, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ jeħodni, emmu irejjaqni, imexxini fi triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi fwiet mudlam, imqar jekk nitlaq ar-rasi, mhux se jiġri xejn mal-mulej, li jiġri walili mhux lilu. Hekk jalla nerġa' nisma' l-leħen tiegħu, jalla dak li jiftaħ il-bieb tiegħi, il-kuxjenza tiegħi taraf il-leħen ta' Ġesu u tiftaħlu l-bieb tal-libertà u nħalluh jidħol lil Ġesu u jkompli jimni biktar libertà. Imqar jekk nimxi fwiet mudlam ma nibżax mill-ħsara. Il-ħatar tiegħek u l-asluġġ tiegħek huma jwensuni. X'inhu l-ħatar? Il-ħatar u dak il-baston illi fuq in-naħa ta' fuq tiegħu għandu ganċ jisu ċirku. Baston twejl normalment illi r-raj kien jużah l-iktar ta' fuq għalfejn biex meta xi ħaġa tkun fil-periklu se taqa' ikun jista' jilħaqha bil-baston u jaqbadha minn onqa minn wieħed mill-postijiet l-aktar f'saħħithom tan-naġa biex ikun jista' jiġbidha jaqbadha bil-ganċ ta' dan il-baston ta' dan il-ħatar. U l-asluġġ x'inhu l-asluġġ? L-asluġġ kien daqsxejn ta' njama jew ta' biċċa zokk li ma kienx ikun twil normalment, illi fit-tarf tiegħu dan ir-raj kien jorbot b'ċaruta ġebla jew biċċa metall, biċċa ċomp, jew biċċa ħadida, ma dan it-zokk, għalli ma raġuni biex jiddefendi lin-naċ tiegħu mill-Pope. Allura dan is-salmista lil Alla jgħidlu il-ħatar tiegħek u l-asluġġ tiegħek huma jwensuni. Int ħejji mejda lija quddiem l-edewwa tiegħi. Biż-żejt idlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli hija l-mejda tal-ħobs tal-Ewkaristija, hija l-mejda tal-kelma tal-Alla li aħna stess bħalissa qegħdin nieħdu minnha. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Il-mulej jagħtina l-grazzja verament li nħalluh jibbuttana l-barra mill-jasar tagħna, mill-iskavitu tagħna biex inkunu nistgħu ingawdu mill-libertà li hija l-iktar ħaġa speċifika, l-iktar ħaġa tagħna, l-iktar ħaġa li fil-fond tal-fond ta' qalbna aħna nixtiequ. Amen. Intemmu dan il-mument blanja ta' il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni, interpretata minn Don Marco Frisina u l-kor tiegħu. Il-lejl it-tajjeb.
andare in valle oscura, non potrò temere alcun male.